It-tifkiriet ta' tfulija tiegħi f'Ruma għadhom ħajjin f'moħħi. Ir-riħa tal-ħwawar fis-suq ċentrali, it-paċpiċ tal-konversazzjonijiet bil-Grik u bil-Latin u sħana tal-ħadna ta' ommi meta kienet tixel ix-xemat tas-Sabbat. Twelidt familja ludija rispettata fejn it-tradizzjonijiet antiki kienu mħarsa b'ħerqa u dedikazzjoni. Missieri, negozjant magħruf għall-integrità tiegħu, kien jiddedika l-għodwiet tas-Sabbat biex jallimni l-iskrittura. Leħnu gravi u kalm kien jidwi fil-kmamar ta' darna waqt li kien jaqra l-manuskritti mqazza. Ma' kull storja tal-profeti, qalbi żagħżugħa kienet tixxenna għal-jum meta l-Messija mwiegħed kellu jiġi biex jifdil il-poplu tagħna. Wara nofsinhar kien mimli bit-tagħlim ta' ommi dwar it-tradizzjonijiet tal-poplu tagħna. Idea tas-sena kienu juruni kif inħejji l-ħobż bl-ħmira, kif nissepara l-offerti għat-tempju u kif inżomm darna skont il-liġijiet tal-purità. F'għajnejha kont nara rifless ta' ġenerazzjonijiet ta' nisa b'saħħithom li żammew il-fidi tagħna ħajja. Sadattant kilometri l-bogħod fir-reġjun tal-Pontus kien qed jikber dak li l-mulej kien għażel biex ikun il-sieħeb tiegħi. Akwila twilet f'familja ta' artiġjani fejn is-sena tal-ħjata tat-tienet kienet moddija minn missier għalibem b'burija u dedikazzjoni. Idejh talmu minn kmieni kif jużaw l-għodda li xi darba kellhom isostnuna fil-missjoni tagħna. Missier Akwila kien magħruf fir-reġjun kollu għall-ħila eċċezzjonali tiegħu fil-ħjata tat-tienet. Kien raġel paċenzjuż li kien jallem is-sena tiegħu bl-istess preċiżjoni li biha kien jaqta' l-ġilda u jħid il-kanvas. Ma' kull pont li kien jagħti kien jgħaddi tagħlima dwar l-onesta u l-eċċellenza. Tfulitna, għalkemm mifruqa minn artijiet u ibħra, kienet qed timxi fi triqat paralleli mfassla minn il-mulej. Waqt li inkont qed nimmemorizza s-salmi fis-sinagoġi ta' Ruma, Akwila kien qed jitgħallem is-sigriti tal-kummerċ fir-rotot kummerċjali maġra tal-Baħar l-Iswed. Ħadd minna ma kien jimmaġina li triqat tagħna kellhom jiltaqgħu b'mod ekstraordinarju. Għodwiet fid-dar ta' Akwila kienu mimlija bil-ħoss tal-għodda u r-riħa tal-ġilda ġdida. Missieru, bejn struzzjoni u oħra dwar is-sena, kien jaqsam stejjer dwar il-merkanti li kienu jiġu minn artijiet imbeda, bla ma jaf kien qed jiżra. Żerrija tal-ispirtu avventurus li aktar tard kellha twassalna biex naqsmu l-ibħra għall-imħabba tal-Evanġelju. Is-snin taż-żożija tagħna kienu mmarkati b'tagħlim differenti iżda komplementari. Jien kont qed niżviluppa l-erf fl-iskrittura u l-ħiliet meħtieġa biex inżomm dar ludija filwaqt li Akwila sar imallem fis-sena tiegħu. Il-mulej kien qed iħejjina fl-erf infinit tiegħu għal ħajja ta' servizz li kellha tmur lil hinn mill-aspettattivi l-aktar kuraġġużi tagħna. L-ewwel laqgħa ma' Akwila seħħet f'għodwa tar-rebbija fis-suq ċentrali ta' Ruma. Ix-xemx kienet għadha tibda ddeb il-ġebel tal-bankina meta ħarsitna ltaqgħet bejn il-bankijiet tat-tessuti u l-ħwawar. U kien qed ifittex materjal għat-tinett tiegħu, jien kont qed nixtri l-ingredjenti għal ħobż tas-Sabbat. Koinċidenza sempliċi li kellha tbiddel il-kors ta' ħajjitna għal dejjem. F'dak iż-żmien jien kont diġà magħrufa fost il-familji ludin ta' Ruma. Id-dedikazzjoni tiegħi għall-istudju tal-iskrittura u l-impenn tiegħi lejn it-tradizzjonijiet kienu żguraw li post ta' rispett fil-komunità. In-nies kienu jfittxu l-pariri tiegħi, speċjalment in-nisa żgħażagħ li xtaqu jibnu djar li jibżgħu mill-mulej. Akwila kien għaqdu kif wasal Ruma iġib miegħu mhux biss il-ħila tiegħu fil-manifattura tat-tinet iżda reputazzjoni li kienet tippreċedih. Il-prodotti tiegħu kienu mfittxija minn merkanti minn kull naħa tal-imperu. Il-kwalità tax-xogħol tiegħu kienet tirrifletti l-eċċellenza li biha kien imexxi ħajtu, karatteristika li mill-ewwel qabdet l-attenzjoni tiegħi. Il-laqgħat tagħna ta' wara seħħew b'mod naturali dejjem f'kuntesti li kienu jinvolvu l-fidi tagħna u r-responsabbiltajiet tagħna fil-komunità. Ma' kull konversazzjoni konna niskopru aktar affarijiet komuni bejnietna. Id-devozzjoni tagħna lejn Alla ta' Abraham, Iżak u Ġakob kienet tidher mhux biss fil-kliem, iżda fl-azzjonijiet prattiċi ta' mħabba lejn il-proxmu. Iż-żwieġ ġie bħala konsegwenza naturali tal-ammirazzjoni reċiproka tagħna li kienet qed tikber. Iċ-ċerimonja li saret taħt il-ħuppaħ tradizzjonali ġabret flimkien il-familji u l-ħbieb qrib tagħna. Il-barkiet imħabbra dakinhar saru profezziji dwar ħajjitna futura, ħajja ta' sħubija fis-servizz tal-mulej. L-għaqda tagħna saħħet malajr permezz tax-xogħol flimkien. Tallimt is-sena tat-tienet u Akwila daħal aktar fil-fond fl-istudju tal-iskrittura. Biddilna darna f'ċentru ta' tagħlim u qima fejn lut oħra kienu jinġabru biex jistudjaw u jitolbu. Ir-reputazzjoni tagħna bħala koppja dedikata għal fidi infirxet ma' Ruma kollha. L-ewwel snin ta' żwieġ kienu mmarkati b'rutina bilanċjata bejn ix-xogħol bit-tienet u l-involviment tagħna li kien qed jikber fil-komunità ludija. Ma konniex nafu iżda l-mulej kien qed iħejjina għal sfidi akbar. Il-fidi tagħna kellha tiġi ttestjata b'modi li qatt ma mmaġinajna u mħabbitna kellha tkun il-pedament li jsostni fit-tribulazzjonijiet li kienu ġejjin. Il-ħajja f'Ruma tatna l-opportunità li niltaqgħu ma' nies minn oriġini u kulturi differenti.
Il-ħanut tat-tinet tagħna sar posta laqgħa fejn in-negozjanti kienu jaqsmu stejjer minn artijiet imbieda. Ftit konna nafu li dawn il-konnessjonijiet kellhom ikunu fundamentali għas-sopravivenza futura tagħna. Id-digrit imperjali wasal bla avviż. F'jum tax-xogħol normali, il-gwardji Rumani bdew iduru fit-toroq tal-kwartier Ludi bl-ordni tal-Imperatur Klawdju, il-lut kollha kellhom jitilqu minn Ruma minnu fih. Id-dinja li konna bnejna ġġarfet fi kwistjoni ta' sigħat. L-aħbar infirxet bħan-nar fit-tibennixef. Familji sħaħ kienu jiġru biex jiġbru l-aktar affarijiet prezzjużi tagħhom. Il-ħoss tal-biki ta' tfal kien jitħallat mat-talb imżebżeb ta' xjuħ. Fil-ħanut tagħna, Akwila u jien ħarisna lejn xulxin fiskiet nifmu li dak il-mument kien se jbiddel ħajjitna għal dejjem. Bidejn jitriedu iżda determinati organizzajna l-odda u l-materjali tagħna. Snin ta' xogħol u memorji kellhom jitnaqsu għal dak li stajna nġorru. It-tienet li konna ħjatna b'tant attenzjoni issa kellhom iservu biex jagħtu l-ħarba tagħna stess. L-arfin tas-sena li ma setax jiġi konfiskat kellu jkun l-unika garanzija ta' sopravivenza tagħna. Id-deċiżjoni li mmorru Korintu ma kienx faċli iżda kienet strateġika. Il-Belt Griega, magħrufa għal port attiv tagħha u l-kummerċ prosperu, kienet toffri opportunitajiet għall-artiġjani tas-sena. L-esperjenza tagħna man-negozjanti kienet għalmitna li fejn kien hemm il-kummerċ, kien hemm il-bżonn ta' tinet. Il-vjaġġ kien eżawrjenti. Il-Baħar Mediterran kapriċċjuż fil-burdata tiegħu ittestja reżistenza fiżika u spiritwali tagħna. Matul il-lili fuq il-gverta tal-vapur imħadnin biex nipproteġu ruħna mill-ksieħ, konna naqsmu kliem ta' kuraġġ, infakru l-wedit tal-mulej lil dawk li jafdaw fih. Wasalna Korintu mneżżajn minn kollox li fil-fidi u l-ħiliet tagħna. It-toroq maġra tal-belt laqgħuna bl-indifferenza tipika tal-metropoli kummerċjali l-kbar. Sibna kien temporanju f'kamra żgħira qrib is-suq fejn minnu fih bdejna nerġgħu nibnu l-ħanut tagħna. L-ewwel xhur kienu ta' adattament intensiv. Il-lingwa Griega li konna nafu mill-kummerċ issa kellha tkun imdominata għas-sopravivenza ta' kuljum tagħna. Il-klima id-drawwiet kollox kien differenti minn Ruma. Iżda sħubija tagħna saħħet saħansitra aktar quddiem l-isfidi. Kull rebħa żgħira kienet iċċelebrata bħala prova tal-fedeltà tal-mulej. Ir-reputazzjoni tagħna bħala artiġjani malajr bdiet tistabbilixxi ruħha f'Korintu. Il-kwalità tax-xogħol tagħna kienet tiġbed il-klijenti u bil-mod erġajna bnejna ħajjitna. Ma konniex nafu iżda l-mulej kien ġabna eżatt fejn kellna bżonn inkunu. Dalwaqt laqa kellha tbiddel kompletament id-direzzjoni tal-istorja tagħna. Il-jum meta Pawlu daħal fil-ħanut tagħna f'Korintu għadu minqux f'moħħi b'xarezza straordinarja. Twil passi sodi minkejja lejja evidenti tal-vjaġġ huwa ppreżenta ruħu bħala manifattur tat-tinet. Ħarstu kienet wassal intensità li qatt ma konsibt bniedem ieħor. Ir-rutina tax-xogħol tagħna malajr inkorporat lil Pawlu. Idejh kienu tas-sena fix-xogħol tat-tinet juru snin ta' esperjenza. Iżda kien waqt ix-xogħol li kliemu beda jikxef veritajiet li kellhom jitrasformaw il-fema tagħna tal-Iskrittura. Il-messaġġ dwar Ġess bħala l-Messija mwiegħed kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet li kont ili nġorr minn tfuliti f'Ruma. Il-għodwiet fil-ħanut inbidlu f'mumenti ta' tagħlim profond. Waqt li dejna kienu jaħdmu l-ġilda u l-ħbula, Pawlu kien jaqsam l-esperjenzi tiegħu fis-sinagogi ta' bliet differenti. Kull storja ġabet perspettiva ġdida dwar il-profezziji li konna nafu daqshekk tajjeb. Il-Messija ma kienx biss ġie u kien temm kull kelma mħabbra mill-profeti. It-trasformazzjoni f'qalbna kienet gradwali iżda irreversibbli. Ma kull rivelazzjoni dwar Ġess il-fidi ludija tagħna ma kienitx miċħuda iżda kompluta. L-Iskrittura li kont studjajt tul ħajti kollha kisbet tifsira ġdida. Akwila u jien skoprejnt li tkeċċija tagħna minn Ruma ma kienx traġedja, iżda parti minn pjan akbar biex iġibna għal milja tal-verità. Darna saret ċentru ta' talim tal-Evanġelju. L-istess ħiliet li użajt biex nallem lin-nisa Lut f'Ruma issa kienu jservu biex naqsmu l-aħbar it-tajba ta' Ġess. Akwila, bl-esperjenza tiegħu fin-negozjati kummerċjali, kellu don speċjali biex jispjega l-Evanġelju lin-negozjanti u l-vjaġġaturi li kienu jiffrekwentaw il-ħanut tagħna. Is-sħubija ma' Pawlu marret lil hinn mix-xogħol manwali. Sirna kollaboraturi attivi fl-espansjoni tal-Evanġelju f'Korintu. Il-ħanut tagħna kien aktar minn posta manifattura tat-tinet, kien punt ta' laqgħa fejn nies minn oriġini differenti setgħu jisimgħu dwar Ġess. L-arfin li kellna tal-kultura ludija u Rumana wera ruħu prezzjuż biex nilħqu kemm il-Lut kif ukoll il-Ġentili. Pawlu għallimna naraw il-ħila tagħna bit-tinet bħala għodda assaltna. Bħalma t-tinet li konna nimmanifatturaw kienu joffru kien lil vjaġġaturi, darna saret rifuġju għal konvertiti ġodda.
Ix-xogħol manwali kien isostni l-Ministeru jippermetti li l-messaġġ jinqasam mingħajr ma joħloq piżijiet għall-komunità li kienet qed titwielet. L-influwenza tagħna kibret lil ħin minn Korintu. L-ittri ta' Pawlu bdew jilħqu bliet oħra u magħhom ir-responsabbiltà tagħna li nsaħħu kongregazzjonijiet ġodda żdiedet. Il-mulej kien ħejjina tul is-snin għal dan il-mument, kull esperjenza f'Ruma, kull sfida affaċċjata, kienet parti mit-taħriġ tagħna għall-Ministeru. It-toroq tal-Imperu saru t-tieni dar tagħna. Bl-arfin miksub minn Pawlu u l-esperjenza tagħna f'kulturi differenti, Akwila u jien bdejna sensiela ta' vjaġġi li kellhom jeħduna f'postijiet li qatt ma mmaġinajna li nilħqu. Kull belt ippreżentat l-isfidi u l-opportunitajiet tagħha biex naqsmu l-Evanġelju. Efesu kienet l-ewwel missjoni kbira indipendenti tagħna. Il-belt bil-port attiv tagħha u t-tempju grandjuż ta' Djana kellha bżonn disperatament il-messaġġ ta' Ġess. Waqqafna l-ħanut tat-tinet tagħna qrib is-suq prinċipali bl-użu tal-istess strateġija li kienet ħadmet f'Korintu. Is-sena fetħet bibien għal konversazzjonijiet aktar profondi dwar il-fidi. L-esperjenza tagħna ma' kulturi differenti urid ruħha invalwabbli. Għall-Lut stajna nispjegaw kif ġestem kull profezija messjanka. Għal-Grigi konna nippreżentaw l-erf tal-Evanġelju b'mod li jagħmel sens mal-mod ta' ħsieb tagħhom. Għar-Rumani konna nuru kif il-fidi f'Ġess kienet tmur lil hinn mill-limitazzjonijiet tar-reliġjon tal-Istat. It-twaqqif ta' kongregazzjonijiet ġodda kien jeħtieġ erf u paċenzja. F'kull belt konna nibdew billi nidentifikaw familji riċettivi għall-messaġġ. Il-laqat inizjali tagħna kienu żgħar normalment fi djar privati fejn stajna nistabbilixxu relazzjonijiet profondi u nagħmlu l-pedamenti tal-fidi b'attenzjoni u kura individwali. L-istabbiliment ta' tmexxija lokali kien fundamentali għal kontinwità tal-knejjes. Akwila kellu don speċjali biex jidentifika u jħarreġ mexxejja ġodda. Konna naqlmu mhux biss il-veritajiet tal-Evanġelju, iżda wkoll ħiliet prattiċi ta' amministrazzjoni u kura pastorali. Kull kongregazzjoni kellha ssir autosuffiċjenti u kapaċi timmultiplika l-messaġġ. L-ittri li konna nirċievu mingħand Pawlu żammewna infurmati dwar it-tkabbir tal-Knisja f'reġjuni oħra. Kliemu ta' kuraġġ saħħaħ id-determinazzjoni tagħna, speċjalment fil-mumenti ta' persekuzzjoni u diffikultà. Kull kongregazzjoni ġdida stabbilita kienet konferma li l-mulej kien qed jespandi s-saltna tiegħu permezz ta' reċipjenti sempliċi bħalna. Il-persekuzzjoni bdiet b'mod sottili f'Efesu. L-ewwel kienu l-ħarsit suspettużi tal-kummerċjanti tat-Tempju ta' Djana, imbagħad ir-rifjuti moħbija li jbijgħulna materja prima għat-tinet. Iżda Akwila u jien diġà konna nafu s-sinjali konna għexna sitwazzjonijiet simili f'Ruma. L-arja tqila li tippreċedi t-tempesta kienet familjari. Il-mexxejja tas-sinagoga lokali inizjalment riċettivi bidlu l-pożizzjoni tagħhom meta ntebħu li l-messaġġ tagħna dwar Ġess kien jiġbed aktar segwaċi kull ġimgħa. L-akkużi bdew b'tħaxwix fil-kantunieri tas-suq, konna msejħa tradituri tal-fidi ancestrali. Il-kliem jista' jweġġa' aktar mixwabel, speċjalment meta jiġi minn dawk li darba sejħulna ħuthom. L-oppożizzjoni intensifikat meta l-kummerċjanti tal-amuleti u l-oġġetti reliġjużi bdew jitilfu l-klijentela. Il-messaġġ tagħna dwar Alla li ma jammarx f'tempji magħmula minn idejn il-bniedem kien jeddet il-profitti tagħhom. It-teddid fiżiku sar frekwenti. Konna nibdlu kontinwament il-post tal-laqat tagħna biex nipproteġu l-konvertiti l-ġodda. L-awtoritajiet Rumani taħt pressjoni mill-mexxejja reliġjużi lokali bdew josservawna. Kull moviment kien osservat, kull laqgħa seta' tkun l-aħħar waħda. Tallimna nkunu għaqlin pasrib u sempliċi bħal ħamiem. Żviluppajna kodiċijiet u sinjali biex nikkomunikaw postijiet siguri għall-laqat. L-esperjenza tagħna f'Ruma kienet għalmitna kif nissopravivu fl-avversità. L-aktar mument diffiċli kien meta wħud mid-dixxipli tagħna stess daru kontra tagħna. Il-biża' mill-persekuzzjoni ġelhom jiċdu l-fidi. Li tara lil dawk li konna qlejnihom spiritwalment jiddenunzjawna pubblikament ikkawżaw ġieħ li jista' jifhem biss minn diġà esperjenzah. Iżda anke dawn it-tradimenti servew biex isaħħu d-dipendenza tagħna fuq il-mulej. Il-pressjoni fuq il-familji tagħna kienet kostanti. Raba fi bliet oħra kienu interrogati, negozji kienu bojkottjati. Uħud mill-konvertiti l-ġodda tilfu l-wirt tagħhom, oħrajn tkeċċew minn djarhom. Ftaħna darna biex nilqgħu lil dawk li ma kellhomx fejn imorru. Kull biċċa ħobs kienet maqsuma, kull spazju kien maqsum. Il-lili kienu mimlija bit-talb għal dawk li kienu jippersegwitawna. Akwila għallimni li l-imħabba vera tidher mhux meta jkun faċli li tħobb, iżda meta l-maħfra tidher impossibbli. Konna nitolbu għal konverżjoni ta' dawk li kienu jippersegwitawna, dejjem niftakru fix-xhieda ta' Pawlu li darba kienu wkoll persekutur. Il-mulej sostnina b'modi straordinarji matul dawn iż-żminijiet.
Meta bib kien jingħalaq, oħrajn kienu jinfetħu. Il-merkanti li kienu konvertew bil-moħbi kienu jipprovdulna l-materjal għat-tinet. Il-familji pagani kienu joffru djarhom għall-laqat. Il-persekuzzjoni minflok ma dajfet il-Knisja saħħitha. Id-dem tal-martri tas-sew sar żerriegħa. Fil-lili l-aktar mudlama tal-persekuzzjoni kien il-ħarsa ta' Aquila li kienet tagħtini l-qawwa biex inkompli. Il-wiċċ kalm tiegħu anke f'nofsi tribulazzjonijiet kien ifakkarni fil-wedit tal-mulej. L-għaqda tagħna kienet tmur lil immiżwiġ tradizzjonali, konna tassew sħab f'missjoni akbar minna nfusna. Fil-vjaġġi twal bejn li bliet konna naqsmu aktar mitriq imtarġa. Il-ħolm u l-biżgħat tagħna kienu jitħaltu mat-talb u l-istudju tal-iskrittura. Aquila kellu d-don li jsib it-tama fis-sitwazzjonijiet l-aktar diffiċli. Meta qalbi kienet titqal bil-ħsibijiet, il-fidi soda tiegħu kienet terfani. In-nuqqas tawliet li għal ħafna seta' kien kawża ta' niket inbidel f'opportunità biex nimmultiplikaw l-imħabba tagħna. Kull konverti ġdid sar parti mill-familja spiritwali tagħna. Darna kienet dejjem mimlija b'dixxipli żgħażagħ ifittxu l-gwida, koppji li kellhom bżonn il-pariri, romo li kellhom bżonn l-appoġġ. Ir-rispett reċiproku bejnietna kien jiskanta lil soċjetà fejn in-nisa rari kienu meqjusa bħala ndaqs. Aquila mhux biss kien jippermetti, iżda kien jinkoraġġixxi l-parteċipazzjoni attiva tiegħi fil-Ministeru. Meta kont nallem u kien joqgħod fost is-semmija, juri blazzjonijiet tiegħu l-valur li kien jagħti lill-erf lil mulej kien tani. Is-sħubija tagħna fil-Ministeru saħħet iż-żwieġ tagħna u żwieġ tagħna saħħaħ il-Ministeru tagħna. Fil-mumenti tat-tagħlim, il-perspettivi differenti tagħna kienu jikkumplimentaw lil xulxin. Fejn jien kont nara d-dettalji u kien jara l-istampa sħiħa. Meta u kien jitkellem b'awtorità, jien kont inżid il-kompassjoni. Flimkien konna nilħqu kemm l-intellett kif ukoll il-qalb tas-semmija. Il-provi minflok ma firduna qarbuna aktar lejn xulxin. Kull sfida li ffaċċjajna flimkien inbidlet f'xhieda tal-qawwa tal-mulej f'ħajjitna. L-istorja tal-imħabba tagħna saret eżempju ħaj għal konvertiti l-ġodda, turija prattika ta' kif żwieġ seta' jagħti glorja lil Alla u jservi s-saltna tiegħu. Fil-lili kalmi, meta fl-aħħar stajna nistrieħu, il-gratitudni tagħna kienet fur. Il-privileġġ li nservu lil mulej flimkien li naqsmu kull rebħa u sfida, kull daħka u dema, kien l-akbar teżor tagħna. L-għaqda tagħna kienet aktar minn żwieġ, kienet xhieda ħajja tal-grazzja tal-mulej. Is-snin tal-Ministeru ħallew fina marki profondi ta' esperjenzi li kellhom jinqasmu. F'kull belt li żorna, l-istorja tagħna saret xhieda ħajja tal-qawwa trasformattiva tal-Evanġelju. Il-ġrieħi tal-persekuzzjoni, ir-rebħiet mhux mistennija, kull kapitlu ta' ħajjitna serva biex jinkoraġġixxi lil konvertiti l-ġodda. L-esperjenza tagħna ma' Pawlu saret parti essenzjali mix-xhieda tagħna. Konna nirrakkontaw kif dak l-ewwel laqgħa f'Korintu kienet bidlet għal kollox il-fema tagħna tal-Iskrittura. Is-semmija kienu jistaġbu meta jindunaw kif il-mulej kien biddel koppja sempliċi ta' ħajja ta' tat-tienet fi strumenti għax-xogħol tiegħu. L-impatt tal-istorja tagħna laħaq saffi differenti tas-soċjetà. Il-kummerċjanti setgħu jidentifikaw ruhom mal-esperjenza tagħna fin-negozju li l-sira sabu t-tama fil-messaġġ tagħna ta' libertà spiritwali, in-nisa ssaħħu meta raw kif il-mulej kien juża d-doni tiegħi fil-Ministeru. Kull persuna sabet xi ħaġa fl-istorja tagħna li messet ir-realtà tagħha stess. Il-persekuzzjonijiet li ffaċċjajna nbidlu f'talimiet qawwija ta' perseveranza. Meta l-konvertiti l-ġodda kienu jiffaċċjaw l-oppożizzjoni, stajna naqsmu magħhom kif il-mulej sostnina f'mumenti simili. L-istorja tagħna saret manwal prattiku ta' sopravivenza spiritwali fi żminijiet ta' diffikultà. Ix-xhieda ta' sħubija tagħna fil-Ministeru sfdat il-mudelli kulturali ta' żmien. U rejna kif raġel u mara setgħu jaqdu lil mulej bl-istess mod jirrispettaw id-doni differenti tagħhom. Ħafna koppji sabu fl-eżempju tagħna mudell ġdid ta' relazzjoni ibbażat fuq l-imħabba u r-rispett reċiproku. L-istorja tagħna ta' tkeċċija minn Ruma kisbet tifsiriet ġodda ma' żmien. Dak li der traġedja nkixef bħala l-bidu ta' missjoni globali. Konna naqsmu kif il-mulej kien uża dak il-mument ta' kriżi biex ipoġġina strateġikament għall-espansjoni tal-Evanġelju. Il-ġenerazzjonijiet ġodda ta' mexxejja sabu fl-esperjenza tagħna mudell ximxu warajh. Għallimna l-importanza li żżomm sena għall-għajxin tiegħek, il-ħtieġa ta' flessibilità f'kulturi differenti, l-erf li taħdem fi sħubija. L-istorja tagħna saret parti mill-wirt tal-Knisja Bikrija, xhieda tal-fedelta tal-mulej matul il-ġenerazzjonijiet. Is-snin żebgħu xarna bil-fidda, iżda ma naqsux il-passjoni tagħna għall-Evanġelju. Fix-xuħija, idejna għalkemm anqas ħfief fil-ħjata tat-tienet baqgħu sodi fil-barka ta' dawk li kienu jfittxu l-gwida. Kull tikmix f'wiċċna kien jirrakkonta stejjer ta' battalji mirbuħa bil-grazzja tal-mulej.
Darna f'Efesu nbidlet f'ċentru ta' irf għall-Knisja. Il-mexxejja żgħażagħ kienu jfittxuna mhux biss biex jitalmu dwar l-Evanġelju, iżda biex jifhmu kif jibqgħu fidili f'nofs l-avversitajiet. Samna magħhom it-talimiet li żmien u l-esperjenza biss jistgħu jgħallmu. Ix-xogħol tat-tienet naqas naturalment iżda l-influwenza spiritwali tagħna kibret. L-istess idejn li darba kienu jaqtaw il-ġild u jħitu l-kanvas issa tqajmu fil-barka fuq ġenerazzjonijiet ġodda ta' għaddejja tal-mulej. L-età avvanzata tagħna tat awtorità speċjali lil kliem ta' kuraġġ li konna naqsmu. Littri li rċevejna minn partijiet differenti tal-imperu fakruna fil-frott li jdum tal-ministeru tagħna. Knejjes li konna għenna biex jitwaqfu issa kienu jibatu l-missjonarji tagħhom stess. Koppji li konna diriġejna saru mexxejja rispettati. Is-saltna tal-mulej espandit permezz ta' dawk li konna ħarriġna. Jien u Akwila osservajna b'ferħ kalmi tkabbir tal-Knisja. Bħal bdiewa li ħawlu fiż-żożija u issa kienu jikkontemplaw il-ħsat abbundanti, rajna ħajja ġdida timbet fejn qabel konna żrajna bid-dmugħ. Kull konverti ġdid kien xhieda li d-dedikazzjoni tagħna ma kienitx għal xejn. Kull pass fil-mixja tagħna mal-mulej, mill-ewwel jiem fruma sal-aħħar mumenti tagħna f'Efesu, juri pjan akbar mill-aspettattivi tagħna stess. Il-ħajja ma' Akwila għalmitni li l-imħabba vera tissaħħaħ fl-avversità u li l-akbar privileġġ tagħna kien li naqdu s-saltna. Ħall-istorja tagħna tħeġġeġ qlubkom biex tibqgħu sħaħ fil-fidi anke fi żminijiet ta' sfida. L-istess Alla li mexxina permezz tal-persekuzzjonijiet, sostnina f'artijiet barranin u biddel it-tkeċċija tagħna f'opportunità għat-tixrid tal-Evanġelju għadu fidil matul il-ġenerazzjonijiet kollha. Sa ma nerġgħu niltaqgħu, żommu għajnejkom fissi fuq Ġess, l-awtur u l-perfezzjonatur tal-fidi tagħna.